Konferenza tal-aħbarijiet fi triq Biżazza f'Taslima, lokalità li fiha l-kostruzzjoni qatt ma tieqaf, ġie ffirmat ftehim tnedija ta' skema li għandha lan li jnaqqas li konvenjent fil-qasam tal-kostruzzjoni illi dan iħalli fuq ir-residenti u l-ambjent waqt li jassigura s-saħħa u s-sigurtà tal-ħaddiema. Waqt li ffirmar tal-ftehim bejn l-entitajiet governattivi u l-Assoċjazzjoni għall-Iżviluppaturi Maltin, il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi qal li permezz ta' din l-iskema l-iżviluppaturi se jkollhom set ta' regoli li jridu jirrispettaw. Għandu Code of Conduct li jrid jiffirma u jaderixxi magħha, li jrid jinforma lil-neighbors dwar x'ikun qed isir mod kontinwu, li s-sajt tkun boarded kif suppost u ma tarax construction, li l-ħaddiema jkunu organizzati u jkunu safe bl-equipment kollu kif suppost u li l-ambjent nagħtu kasu wkoll. Il-Ministru għall-Infrastruttura Ian Borch qal li l-Gvern qed jaħdem biex bosta uffiċċji relatati mal-kostruzzjoni jingħaqdu f'awtorità waħda. Ġabru f'awtorità waħda, ħalli nżguraw li dik l-awtorità jkollha snin u tieħu azzjoni lejn min ma jkunx qed jiżviluppa b'mod li jirrispetta l-ġirien u fl-istess ħin niżguraw li dawk iħarsu il-regolamenti u l-permessi li jkollhom. Is-Segretarju Parlamentari għall-Ippjanar Krista Ġus tkellem dwar l-importanza ta' din l-Aġenzija bilan li jissaħħaħ il-kontroll. Il-President tal-Assoċjazzjoni għall-Iżviluppaturi Sandro Ketkuti laqa din l-iskema b'sodisfazzjon. Naħseb illi din hija l-unika triq illi għandha l-industrija biex tibqa' sostenibbli. Bħalma jaf kulħadd hawn ħafna xogħol, id-dritt tax-xogħol jibqa' hemmhekk, però dritt taċ-ċittadin Malti wawċ li jgħixu komdi ġo darhom irid ikun priority f'dan il-pajjiż. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.